taħt il-kmiem. Id-dinja rat minn kollox, imma lejla ġiet biex tara xiex mill-fik, xilet il-qamar biex tinkik. Tistħix isfna l-azifna, issa trata dal-lejl tipproteġi, ma ġara xejn jekk tistennik. Kemm huma sbieħ il-forom li jitwildu minn ġo fik, mappa f'salik it-toroq tal-fidda taħt il-kmiem. Qed tieħu rotta ġdida u l-klieb ta' fuq il-bjut għamlu għalik għax iriduk tmellisom ftit. Ma żifna għamet ziffa, ġiet wissi d-deliet l-istaħbaw fik, għax issa d-dinja lesta għalik. Kemm huma sbieħ il-forom li jitwildu minn ġo fik, mappa f'salib it-toroq tal-fidda taħt il-kmiem, tal-fidda taħt il-kmiem. Thank you. Ġenu saqsijiet issa?